Il-kura s-saħħa primarja estendew is-servizzi tagħhom fil-komunità għal pazjenti li jkunu fiequ mill-kanċer u minn żmien għal żmien ikollhom bżonn testijiet ta' sorveljanza għal prevenzjoni ta' rikorrenza tal-kanċer. Sa issa dan is-servizz qed jiġi offrut lil pazjenti li fil-passat kellhom kanċer fil-prostata u fit-thyroid. Fi żjara fil-klinika tal-komunità ta' Ħattart fejn qed jaħdem dan is-servizz imsejjaħ Cancer Survivorship Clinic, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn iltaqa' ma' uħud mill-pazjenti li qed jagħmlu użu minn dan is-servizz. Sa issa 87 pazjent li qed jużaw dan is-servizz. It-tabib JP Tabone qed imexxi dawn il-kliniċi u spjega aktar dwar is-servizz. Primary Healthcare qed jiżviluppaw servizz ġdid għal nies li fil-passat kellhom il-kanser u issa għaddilhom fiequ. Però xorta jkollhom bżonn ftit follow-up darba f'sena jew darbtejn f'sena ta' xi test jew test tad-demm jew X-ray biex inkunu ċerti li jkunu li jibqgħu cancer free. Il-pazjenti jiġu riferuti mill-konsulenti jew kirurgi tagħhom għal dan is-servizz. Meta jmorru għall-appuntament, it-tobba tal-kura primarja li jispeċjalizzaw f'dan il-qasam jinvestawhom b'mod holistiku biex jiġu indirizzati anke kwistjonijiet mediċi oħra li ma jkunux neċessarjament marbuta mal-kanċer. Tas-survivorship u surveillance service jingħata mill-komunità. Għandna klinik darba f'ġimgħa, għandna klinik fil-Punent u klinik f'nofsinhar ta' Malta. Pazjenti jiġu referuti mill-konsulenti tagħhom jew il-kirurgi jew nkella l-onkoloġisti u aħna narawhom holistikament bħala tobba tal-familja. Il-ħsibu li s-servizz jespandi għal tipi oħra ta' kanċer fil-futur qrib.